Il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela qal li l-ħaddiema huma l-aqwa riżorsa u t-talent tagħhom jgħin lill-ekonomija biex tkompli tikber. F'intervista bit-tema Il-ġid tal-Maltin, Dr. Abela qal li f'dawn l-aħħar 3 snin il-Gvern iffirma 50 ftehim kollettiv li permezz tagħhom tibet il-kwalità tal-ħajja ta' iktar minn 29,000 ħaddiem. Dwar il-ftehim kollettiv tal-MCAST, Dr. Abela qal li dan il-ftehim mhux biss se jagħti żidiet fil-pagi u benefiċċji lill-letturi, imma ser joffrilhom opportunitajiet biex itejbu l-karriera. Fuq il-pjan soċjali għall-familja, Dr. Abela qal li l-Gvern se jintervjeni biex tiġi indirizzata l-problema tal-ħinijiet twal li t-tfal qed iqattaw fuq il-mezzi soċjali. Saħaq fuq il-bżonn li t-tfal u żgħażagħ jiksbu aktar ħiliet soċjali, tkellem dwar ir-riformi li saru fl-IVF u qal li bħalissa għaddejjin taħdidiet sabiex il-pajjiż ikompli joffri aktar għajnuna speċjalment lil koppji li xorta waħda qed ikollhom isifru biex isiru ġenituri. Dwar Gaza, il-Prim Ministru qal li l-komunità internazzjonali għandha tingħaqad biex ikun hemm waqfien mill-ġlied. Stqarr li jistenna li f'konferenza li se ssir fl-20 ta' Ġunju jintbagħat sinjal ċar f'din id-direzzjoni. Il-Prim Ministru ħabbar ukoll li Palestinjana ta' 5 snin li spiċċat orfni minħabba l-gwerra se tinġib Malta biex tiġi fostered minn familja Maltija. Dwar l-effiċjenza fil-qorti, il-Prim Ministru qal li l-Gvern ippreżenta fil-Parlament pakkett ta' riformi maqbul mal-ġudikatura. Qal li minkejja dan l-Oppożizzjoni qed issabbat saqajja u ħarġet tattakka l-proposta biex jiżdied l-iskrutinju fuq il-ġudikatura permezz ta' kummissarju għall-istandards għall-ġudikanti u kienet kontra wkoll li tiżdied l-età tal-irtirar tal-imħalfin. Fuq Manuel Island, Dr. Abela qal li se jisma' liż-żewġ naħat tal-munita, lill-firmatarji tal-petizzjoni u lill-azzjonisti li jinvestew f'dan il-proġett. Wera ruħu fiduċjuż li jista' jinstab bilanċ għax fost oħrajn qal li 60% tal-proġett se jkun iddedikat għal spazji pubbliċi ħodor u 20% se tinvolvi r-riabilitazzjoni ta' siti storiċi li bħalissa jinsabu abbandonati. Dwar il-Partit Laburista, il-Prim Ministru qal li jara entużjażmu f'bosta volontiera tal-Partit Laburista li skontu u turija ċara li l-poplu jemmen li l-Partit Laburista huwa l-partit li kapaċi jġib il-bidla meħtieġa.